Bin-numru ta' anzjani u pensjonanti kull ma jmur dejjem qed jikber f'pajjiżna, dawn il-persuni qed isibu ma' wiċċhom numru ta' problemi li jwasslu lil diversi persuni jaqgħu fil-faqar. Fil-budget, il-gvern ħasel idu. Dan hekk kif minkejja diskors twil b'dokument tal-budget ta' 100 paġna ftit li xejn hemm referenzi għall-anzjani u l-pensjonanti bi kważi l-ebda inizjattiva ġdida mill-gvern. Gvern bla pjan li ma jistax jaħrab mill-problemi li ħoloq huwa stess f'dawn l-aħħar snin. F'dak li għandu x'jaqsam ma' żieda fil-pensjoni din se tkun biss ta' €2.17 ċentiżmu fil-ġimgħa. F'dan is-seba' budget tal-gvern il-faxxa vulnerabbli b'nies li jsibuha diffiċli laħqu mal-ħajja se jkun hemm numru ta' sussidji, iżda madankollu m'hemm xejn ġdid biex l-anzjani jaffaċċjaw problemi riċenti li huma qed isibu ma' wiċċhom. Fi ftit kliem is-sitwazzjoni baqgħet bħal qabel. Is-solitudni tal-anzjani u l-ħarsin tagħhom baqgħu ma ġewx indirizzati bl-ebda proġett infrastrutturali għal ċentri jew djar ta' anzjani ma jiġu imħabbra u fid-dawl tal-problemi ta' dawk l-iktar vulnerabbli dawn ftit li xejn ġew indirizzati, mod speċjali l-kjerjiet għolja u l-prezz tal-proprjetajiet, xi ħaġa li qed tkun ta' pis fuq bosta anzjani. Wara dan il-budget, il-poplu jibqa' jistaqsi għand min qed imur is-surplus, bil-ftit imur għand il-ħafna u proġetti u investiment fl-anzjani jiġu indirizzati b'mod limitat. Il-budget 2019 f'dan is-settur baqa' kważi fula maqsuma għal dawk ta' snin li moddija.